Kienu ċari ħafna fi kliemhom iż-żgħażagħ illi l-ġimgħa indirizzaw il-Parlament ma qagħdux lura milli jirrimarkaw id-diversi nuqqasijiet li hemm fil-lokalitajiet minħabba li l-Gvern ta' daqqa lill-gvernijiet lokali. Waqt din il-konferenza iż-żagħżugħ Ħawċi John Paul Buttigieg tkellem dwar in-nuqqas ta' finanzi li l-Kunsilli Ħawċin qed jaffaċċjaw u spjega kif dawn qed jispiċċaw jmorru jittalbu għand il-Ministeru għal-Għawdex biż-żagħżugħ jgħid li dawn it-talbiet qed jaqgħu fuq widnejn torox, prova oħra li l-Gvern abbanduna l-Gżira Ħawċija. Żagħżugħ ieħor Jordan Gallia Paċ fost id-diversi żgħażagħ oħra li tkellmu semma kif il-Gvern iżomm lill-poplu milli jgawdi drittijiet tiegħu. Tkellem ukoll dwar l-ambjent u kritika direttament lill-Ministru Miriam Dalli għaliex din qed tuża fondi pubbliċi sabiex tippoża u ma tieħu l-ebda azzjoni rigward il-problemi ambjentali. Id-deputat nazzjonalista Darin Karabott, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Gvern lokali, insista li ż-żgħażagħ huma ingredjent essenzjali għall-Kunsilli. Semma wkoll kif il-Partit Nazzjonalista ħareġ dokument dwar il-gvernijiet lokali sabiex iż-żgħażagħ jifhmu aħjar l-importanza tagħhom. Qal ukoll li llum il-ġurnata l-Kunsilli tilfu ħafna mis-saħħa u fakkar kif għad hemm kontradizzjonijiet fejn nistgħu nileġġu żagħżugħ ta' 16-il sena iżda dawn imbagħad ma jistgħux ikunu sindki tal-lokal. Fl-istess konferenza Bernice Bonello, l-kelliema tal-Partit Nazzjonalista żgħażagħ u l-Fondi Ewropej, fakret li kien Gvern Nazzjonalista li ħoloq il-Kunsilli inizjattiva li għadna ngawdu minnha sal-lum. Qalet ukoll il-Partit Nazzjonalista għandu f'qalbu żgħażagħ u appellat lis-sindki sabiex ma jibżgħux jagħtu l-ispazju għal ġenerazzjonijiet il-limis. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-self-employed u l-intrapriżi żgħar Robert Kutajjar minħat jew ringrazzja lil kull min ta' jew għadu jagħti semu fil-kunsilli lokali u semma l-importanza illi l-ideat u l-proġetti li jitfasslu mill-kunsilli m'għandhomx jibqgħu fuq il-karta iżda jiġu implementati. Hawn Robert Kutajjar appella biex il-partiġjaniżmu jitpoġġa fil-ġenb u l-kunsillieri jaħdmu flimkien. Intant fil-bidu tal-konferenza l-Speaker Anġlu Farrugia semma li żgħażagħ għandhom ikunu involuti kemm fil-Kunsilli u anke fil-Parlament dan sabiex ikunu huma li jfasslu futur għal pajjiżna.